Wirja fotografika se tkun qed iddur f'diversi nħawi tal-pajjiż sabiex turu wħud mill-proġetti li saru jew qegħdin isiru bl-appoġġ tal-Unjoni Ewropea. Il-wirja għandha lan li tipprovdi informazzjoni interessanti u aġġornamenti lill pubbliku ġenerali dwar dawn il-proġetti filwaqt li żżid ukoll l-għarfien dwar kif il-fondi Ewropej għenu liċ-ċittadini Maltin bejn l-2014 u l-2020. 16 il-proġett qegħdin jiġu preżentati f'din il-wirja fosthom proġetti ambjentali bħalma huma l-proġetti tal-maniġġjar tar-riżorsa tal-ilma u ta' riabilitazzjoni ta' witfulija, proġetti ta' titjib fin-netwerk tat-toroq biex jiġi indirizzati traffiku, proġetti kulturali bħalma huma tal-muża u s-sagra infermerija, proġetti soċjali u ħafna oħrajn. Il-kampanja ta' informazzjoni dwar proġetti finanzjati minn fondi Ewropej ġiet imnedija mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zarinzu Azzopardi fil-Promenade ta' Birżebbuġa. Panelli waraħ li juru diversi proġetti minn oqsma differenti finanzjati minn fondi Ewropej, is-Segretarju Parlamentari qal li l-għan ta' din l-inizjattiva huwa li ninformaw lin-nies dwar kif qed jintefqu l-miljuni ta' euro li pajjiżna qed jirċievi mill-Unjoni Ewropea. Huwa mod kif aħna nuru fejn il-miljuni ta' euro li kiseb pajjiżna marru u kif dawn il-proġetti qegħdin jagħmlu differenza fil-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawġin. Dawn huma uħud mill-proġetti li saru, iżda huma wkoll wirja ta' kif aħna qegħdin ninvestu f'dan il-pajjiż biex pajjiżna jibqa' miexi l-qudiem anke permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Fuq medda ta' 7 snin pajjiżna ggawda minn biljun euro f'fondi Ewropej. Il-kampanja Europe in My Region hija inizjattiva ta' komunikazzjoni implementata madwar l-Unjoni Ewropea kollha, blan li turi u tippromovi proġetti finanzjati mill-Unjoni Ewropea mwettqa f'pajjiżi differenti madwar l-Ewropa. L-Istati membri jorganizzaw attivitajiet u joħolqu għodod differenti biex iċ-ċittadin ikun informat b'dak li qed jitwettaq permezz tal-fondi strutturali u ta' investiment Ewropej. F'Malta l-kampanja jmexxija mill-Awtorità ta' Ġestjoni għal Fondi Ewropej u l-wirja se tkun ukoll f'Witiline, f'Tasliema fil-Qawra, fil-Birgu fir-Rabat, fl-ajruport f'Ħalluqa, fir-Rabat Għawdex u fil-Belt.